Fi stqarrija l-Air Malta qalet li mal-240 impjegat tiġi ħallew il-kumpanija permezz ta' skemi ta' irtirar kmieni u volontarju. Sa Ġunju li ġej aktar minn 440 impjegat ieħor ser jiġu rilaxxati. L-Air Malta qalet li l-proċess ta' tnaqqis fl-impjegati tagħha beda f'Diċembru li għadda, iżda wieħed kontinwu tant li dan ser ikompli għaddej sal-aħħar ta' din is-sena. Jirriżulta wkoll li fl-istess ħin li ser tkun qed tnaqqas dawn il-mijiet ta' ħaddiema, l-Air Malta ser iddaħħal numru ġodda ta' ħaddiema minn barra. Dan kien iġġustifikat għaliex intqal li nstab li ċertu ħiliet ma kinux preżenti fil-linja nazzjonali tal-ajru. Għalhekk l-Air Malta ħadet deċiżjoni li minn l-inqas 21 pożizzjoni ġdida ser tiġi offruta lil nies barra l-kumpanija. Dan ser isir permezz tal-korporazzjoni għax-xogħol u taħriġ u reklami fil-midja. L-Air Malta żiedet tgħid li ntafaw aktar minn 1000 applikazzjoni mill-impjegati tagħha għal madwar 160 pożizzjoni fl-istruttura organizzattiva l-ġdida. Il-linja nazzjonali tal-ajru kwotat lil kap eżekuttiv tagħha Peter Davis jgħid li dawn huma żminijiet li sejjaħ bħala eċitanti għall-Air Malta. Davis qal li l-Air Malta qatt m'għaddiet minn bidla enormi bħal dik li għaddejja minnha bħalissa. Dawk li kienu msejħa bħala proġetti ta' riorganizzazzjoni mill-ġdid fi kliem il-kap eżekuttiv tal-Air Malta jinsabu mexxin il-qudiem mingħajr tfixkil fl-operazzjonijiet tal-linja nazzjonali tal-ajru. Davis iddeskriva tnaqqis tal-impjegati fl-Air Malta bħala wieħed mill-aktar proċessi fundamentali. Fi kliem il-kap eżekuttiv il-programm ta' ristrutturar deskritt bħala vast li qed isir fl-Air Malta qed jagħmel differenza ġenwina fil-linja nazzjonali tal-ajru.